il-ktieb ta' akwarelli ta' Vincenzo Fenech jagħtina vera l-storja interessanti tal-moda tal-irġiel u anke tan-nisa. Illum ħan nifukaw ftit fuq il-moda tal-irġiel kif tidher f'dawn l-akwarelli. U l-ewwel stampa li għandi għalikom illum turina l-moda tal-irġiel fis-snin 1750 bejn wieħed u ieħor. Ma jfissirx li l-akwarell tpenġa dak iż-żmien imma jista' jkun illi l-artist penġa raġel li liebes ħwejjeġ xi ftit antiki. Fil-fatt dan ir-raġel li huwa nobbli hawnhekk liebes ġakketta kemm xejn voluminuża li tinżel twila sal-irkoppa u għandu il-kmiem bil-pols mitwil fuq u b'ħafna buttuni. Liebes sidrija twila li tagħti biċċa sew mill-qalziet u l-qalziet jispiċċa sa taħt l-irkoppa. Akwarelli oħrajn juruna kif il-moda nbidlet, pereżempju l-istil tal-ġakketta sar naqra inqas elaborat, il-ġnub naqsitilhom biċċa, is-sidrija bdiet tiqsar ftit ftit u l-istil tal-parrokka nbidel ukoll. Fl-akwarelli għandna hawnhekk imbagħad jurina il-moda tal-irġiel fil-bidu tas-seklu 19. Ġifieri qegħdin nitkellmu fuq il-bidu tal-perjodu Ingliż għandu il-ġakketta li kompli t-tiċkien li bes qalzit twil flok qalzit li jispiċċa taħt l-irkoppa u anki l-istil tas-sidrija nbidel għaliex jieqaf sal-qatt u għada bil-breasted b'żewġ rigi ta' buttuni minflok waħda. Differenti wkoll huwa l-kappell li qegħdin nibdew jilbsu it-top hat minflok il-bikorn kif kien moda fis-snin ta' qabel. Insibu ħafna akwarelli wkoll li juruna il-moda tar-raħħala li kienu jgħixu f'Malta f'dawn iż-żminijiet li kellhom kostum li jirrifletti l-moda ta' dak iż-żmien però karatteristiċi tipikament Maltin. Pereżempju nsibu li r-raħħala dejjem jilbsu qalziet twila għax huwa iżjed prattiku, però mbagħad bħan-nobli kienu jħobbu jilbsu sidrija ħafna drabi kienet tkun double breasted. Però mbagħad kien hemm biċċiet oħra tal-ħwejjeġ li kienu tipikament tar-raħħala bħal Majja t-terħa li tintlibes madwar il-qattu li fiha kienu xi kultant ipoġġu xi affarijiet bħal xi sikkina jew xi ħaġa li kienu jużaw fix-xogħol tagħhom. Kienu jilbsu qmiż bajda minn taħt li ħafna drabi narawha tkun imxamra fil-pols u interessanti ħafna is-snajja li jew rippreżentati f'dan il-ktieb. Pereżempju għandna bejja tal-ħut, bejja tal-pastizzi, bejja tal-baltar tax-xewk. Oħrajn qed iġorru xi ġarer jew xi qed ibijaw xi likwidu tipo imbit jew żejt. Fiha fil-fatt nistgħu naraw kif kienet tintlibes il-ħorġa u kif kienet tintuża. Din kienet isservi qisha ta' haversack. Kienet tkun biċċa drab ġeneralment irrigata u kien ikollha żewġ pockets, wieħed quddiem u wieħed fuq wara. U fiha, speċjalment f'dan l-akwarella hawnhekk nistgħu naraw kif kienet tintuża. Għandek dan il-bejjieħ li qed iġorr ħafna ġarar u għandu waħda fil-pocket ta' quddiem u l-oħra fuq il-pocket ta' wara ta' din il-ħorġa. Id-drappijiet jixbu ħafna tal-kostumi tan-nisa għaliex bħalhom probabbilment li kienu jiġu maħduma fid-dar huma drappijiet sempliċi m'għandekx ħarir imma għandek il-qoton jew għandek is-suf li kienu jitkabru f'Malta u li kienu jiġu proċessati minnhom isir il-ħajt u mbagħad jiġu minsuġa fid-dar. Dan il-ktieb joffri ħafna informazzjoni kemm fuq kostum, kemm fuq mezzi ta' trasport, kemm fuq snajja antiki Maltin, kemm fuq il-biss, għalhekk huwa verament prezzjuż. Huwa wieħed minn dawn id-dokumenti verament rari li jinsabu fil-biblioteka tal-Belt u li wieħed jista' imur u jżur u jara.